Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Tiftakru kemm jeżistu kontinenti madwar id-dinja? 7. Ekku, 7. U jien illum għandi idea. Tridux tiġu miegħi dawra bl-ajruplan? Lesti? Qabel nitilqu araw li ċ-ċinturin tas-sigurtà maqful sew. Tlaqna. Ara, bħalissa qegħdin fuq Malta. Tiftakrux forma għandhom il-Gżejjer Maltin? Mill-ewwel il-Gżejjer Maltin jidhru qishom ħuta. Kemm żgħira Malta hux, imma l-kemm żgħira xorta għandha l-lingwa tagħna li hi l-Malti, il-bandiera tagħna u ħafna tradizzjonijiet Maltin. Tiftakru ma li ma' kontinent tagħmel parti Malta? Ekku, l-Ewropa. Żiżi u sħaba, illum jinsabu mdawrin mas-sufan u Żiżi qed tgħidilhom kemm tixtieq li jkollha bandiera ta' Malta tperper marblu fuq il-bejt tar-razzett. Imma arblu m'għandhomx u qas bandiera. Allura x'jistgħu jagħmlu biex li Żiżi jaqtawla xewqitha? Kika toħroġ b'idea li jpinġu waħda minflok. X'idea tajba din? Il-bandiera ta' Malta fiha żewġ partijiet. Kika tgħaddi linja dritta fuq il-karta. Immissa x'kulur se jagħmluhom dawn iż-żewġ partijiet? Tetu qed jgħid li l-bandiera ta' Malta hija blu u safra. U le tetu x'intejt? Nunu qed jissuġġerixxi li l-bandiera ta' Malta hija ħadra u roża. Le tafx Nunu. Żiżi tgħidilhom li l-kuluri tal-bandiera ta' Malta huma l-abjad u l-aħmar. Kika taqbad il-kulur l-aħmar u tpinġi nofs il-bandiera ħamra. Veru li l-bandiera ta' Malta bajda u ħamra, imma xejn muddoq li kif qed tidher tafux. Żiżi tgħidilhom li l-bandiera ta' Malta pinġew wara sal-isfel u għalhekk mhix tidher tajba. Żiżi tiftakar li ħallew xi ħaġa barra. Nesew ipinġu il-George Cross fuq il-bandiera. Kika tkun pronta taqbad il-kulur gris u tpenġ il-George Cross fuq il-parti l-bajda tal-bandiera ta' Malta. Hekk aħjar! Kemm ġitkom sabiħa? Żiżi issa qed twaħħal il-bandiera ta' Malta mat-tieqa tar-razzett u l-kol jistgħu jgawdu il-bandiera ta' Malta flimkien. Inkomplu b'din it-titira fuq il-kontinent tal-Ewropa. Ara, donnu qed nara pajjiż forma ta' boots viċin ħafna ta' Malta. Tafu x'ismu dan il-pajjiż li qed intiru fuqu? Dan il-pajjiż jismu Italja. Il-bandiera tal-Italja fiha 3 kuluri, aħdar, abjad u aħmar. U n-nies fl-Italja jitkellmu bit-Taljan. Biex ngħidu l-ġurnata tajba bit-Taljan ngħidu Buongiorno, buongiorno. Ara, qed taraw bħali. Issa naf dan it-torri mawweġ. Dan hu t-torri ta' Pisa. It-torri ta' Pisa huwa torri mawweġ u jinsab fl-Italja. Tridux inkomplu ntiru. Bħal donnu qed nara torri ieħor. Kemm hu sabiħ? Dan it-torri jismu it-Torri Eiffel li huwa twil ħafna wkoll. Dan jinsab fi Franza. U fil-għaxija meta jkun ħafna dlam tassew jixel sabiħ. Fi Franza nies jitkellmu bil-Franċiż. Hekk ara. Kaman tal-Ewropew? Jiġifieri kif inti? Il-bandiera ta' Franza fiha 3 kuluri wkoll, blu, abjad u aħmar. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien.